Il-Malta Enterprise u l-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma nedew inizjattiva biex negozji żgħar li jkuzmaw bejn 10,000 u 75,000 kWh fis-sena ikunu jistgħu jwettqu awditjar tal-enerġija. Karl Herrera, l-kap tal-Amministrazzjoni tal-Inċentivi fih dan il-Malta Enterprise, spjega min ikun jista' jagħmel dan l-istudju u kif isir. Studju li jagħmel xi ħadd ċertifikat, normalment ikun engineer li jkun ċertifikat bħala energy auditor. Dana imur fil-post tax-xogħol ta' dik il-business, jara x'tip ta' apparat hemm, x'tip ta' setup ta' dawl hemm u jara x'jista' jsir biex dak li jkun jifranka fuq il-kont ta' dawl tiegħu biex ikun iktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Din il-miżura se tkun implementata b'kollaborazzjoni mal-GRTU li se tkun qed tiffaċilita il-proċess tal-applikazzjoni. Il-beneficiaries se jkunu mejjuna billi jkunu identifikati soluzzjonijiet biex jiksbu effiċenzja aħjar tal-enerġija u bekk igawdu minn tnaqqis fl-ispejjeż tal-operat. Dan biex fl-aħħar mill-aħħar il-kumpaniji żgħar ikunu jistgħu jitlu għall-investiment u jkunu jafu x'riżultat se jkollhom. Din li għall-iskop biex dak li jkun jgħid isma' jiena nista' nagħmel dal-investiment ħanifranka din l-enerġija ħanikkontribwixxi għall-ambjent u ħanifranka anke l-flus. Apparti tnaqqis fl-ispejjeż dan it-tip ta' awditjar, iwassal ukoll għal titjib fl-użu tal-enerġija, tnaqqis fl-iskart enerġetiku u anke gwadan ta' benefiċċji ambjentali. Fl-aħħar mill-aħħar l-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet tal-Energy Audit se twassal għal benefiċċji finanzjarji u li jagħmlu lin-negozji żgħar aktar kompetittivi.